Kien fid-9 ta' Mejju tas-sena 1950 meta Robert Schuman kien ippropona l-ħolqien ta' dik li llum hija magħrufa bħala l-Unjoni Ewropea billi saħaq ma' Franza, l-Ġermanja u pajjiżi Ewropej oħra biex jiġbru flimkien il-produzzjoni tagħhom tal-faħam u l-azzar. Ir-riżultat aħħari ta' dil-viżjoni ta' Robert Schuman kien it-twelid tal-Unjoni Ewropea permezz tat-Trattat ta' Ruma tal-1957. L-anniversarju tad-dikjerazzjoni tiegħu jitfakkar bħala Jum l-Ewropa, l-għarfien ta' Unjoni ta' 27 pajjiż li tħares ir-rispett għall-libertà u l-istat ta' dritt waqt li tapprezza d-diversità taċ-ċittadini tagħha. Din l-Unjoni bdiet minn 6 pajjiżi. Iżda llum l-Unjoni Ewropea hija proġett politiku u ekonomiku li jaqgħad flimkien 27 pajjiż u mal-500 miljun ċittadin Ewropew. Fl-ewwel ta' Lulju li ġej, l-Unjoni Ewropea se tkompli tiġi estiża kif il-Kroazja se ssir 28 pajjiż membru u hemm pajjiżi ġodda illi wkoll ingħataw l-istatus ta' kandidati. Fl-aħħar jien pajjiżna ċelebra d'9 snin mid-dħul tiegħu bħala membru fl-Unjoni Ewropea. Apparti benefiċċji li jgawdu minnhom il-pajjiżi membri l-Unjoni Ewropea hija wkoll attiva fil-politika internazzjonali dan permezz ta' preżenza militari f'diversi nħawi tad-dinja fejn hemm sitwazzjonijiet ta' kriżi. L-Unjoni Ewropea wkoll intlaqtet mill-kriżi ekonomika li laqtet lid-dinja fl-aħħar snin. Pajjiżi Ewropej fosthom il-Greċja, Spanja u l-Portugal fl-aħħar xhur ħabtu wiċċhom ma' diffikultajiet finanzjarji u ekonomiċi kbar. Sa dan it-tant, ir-rwol ta' Malta fl-Unjoni Ewropea se jsir aktar relevanti u kruċjali meta fis-sena 2017 pajjiżna jieħu fidejh il-Presidenza tal-Kunsill Ewropew u għalhekk ikun id-dmir tagħna li mmexxu l-Aġenda Ewropea b'temmi li jolqtu pajjiżi żgħar bħal tagħna iżda fuq kollox li jolqtu l-Ewropa kollha.